Il-lokalità taż-Żejtun għamlet f'atmosfera ta' festa sabiex tiċċelebra dan il-jum storiku għal pajjiżna kif wieħed minn ħdana nħatar fl-ogħla kariga tal-pajjiż. Wanju sabaħ mal-familja tal-President George Vella fir-residenza privata tagħhom fiż-Żejtun qabel ma ħal ġurament tal-ħatra. Għal-ħabta tad-9 ta' filgħodu, il-President George Vella u martu Miriam inġabru flimkien ma' tliet uliedhom George Patrick Vella, Claire Kuxkieri u Elaine Scicluna u s-seba' neputijiet sabiex jaqsmu flimkien dan il-jum speċjali. Bid-bissima fuq fommu iżda ċitat, il-President George Vella għalinna li qed jgħix f'ħolma li minna qara fir-rispett tan-nies għas-servizz li ta' lill-poplu tul il-karriera tiegħu. Dejjem proud li n-nies huma daqshekk grati ta' dak li d-dover wara kollox li għamilt magħhom jien. Rigward il-sinifikat huwa diffiċli tajt, tidħol fiha, jien għadni qisni qiegħed kemm f'ħolma, tipprova tidħol tirrealizza x'qed jiġri, konxu ovvjament ta' responsabbiltajiet, però I'm looking forward. Issa once li ddeċidejt kien ma kien żmien faċli biex tiddeċidi, però once li ddeċidejt imbagħad bħal kull ma kont nagħmel f'ħajti, once li ddeċidejt imbagħad trid tiddeċidi li tagħmel aħjar li tista'. Viżibilment eċitata u emozzjonata mart il-President is-Sinjura Vella fisret magħna kemm hi wlieda huma kburin bil-President George Vella. Qasmet magħna uħud mill-esperjenzi li sawru l-karriera ta' żewġa, karriera li dejjem żammitu qrib in-nies. Bis-Sinjura Vella qalet li anke f'din l-ogħla kariga tal-pajjiż iridu jibqgħu qrib il-poplu Malti. Nispera illi il-bambini tina s-saħħa li nagħmluhom. Jiena nixtieq li nibqa' close ħafna man-nies u aħna dejjem konna man-nies għax George dejjem man-nies ħadem. Jiġifieri nispera li nkomplu hekk. Il-koppja Vella ilhom miż-żewġin 51 sena. Matul is-snin is-Sinjura Vella għenet ħafna lil żewġa fil-karriera tiegħu u issa wkoll se tkun spalla ma' spalla miegħu fil-qadi tad-dmirijiet. Entu fejn stajt dejjem entu. U ġifieri nispera li nibqa' ngħinu. Bint il-President ta' Malta, Claire Kuxkieri, kburija b'missiera li bil-qalb tajba tiegħu dejjem ġab l-interess tan-nies qabel kollox. Nispera li kif għamel mal-pazjenti tar-raħal jagħmel issa ma' Malta u għawdex kollu. Emozjonati xi ftit? Ħafna, wis. Qatt ma ħsibt li se nkun daqshekk emozzjonata f'dil ġurnata. In-neputijiet tal-President ta' Malta, David Kuxkieri u Michaela Scicluna, qalu li huma kburin bin-nannu tagħhom u taw ħajr ta' kull ma jagħmel magħhom. Nixtieq nawguralu għal dan il-vjaġġ li ħejibda llum. Ovvjament ħossni gburi l-nannu tiegħi ħajkun l-10 President ta' Malta u kuntent. Nara l-nannu kuntent għalija xi ħaġa li naħseb kull membru tal-familja ikun ferħan nifhem. Naħseb bħala kwalitajiet għandu diversi kwalitajiet u nemmen li l-esperjenza politika li kellu kemm fil-qasam mediku kif ukoll fil-qasam politiku naħseb li se tgħinu f'dil kariga. U nawguralu ngħidlu gudla kbira minn għandu fisem il-kuġini kollha. Qabel telaq mid-dar li ilu jgħix fiha snin twal, il-President sellem lil Carmen Mizzi li ilha seftura magħhom 26 sena. Imbikma hija tagħtu tannieqa kbira qabel ma ħalla r-residenza tiegħu. Għax li jagħmel miegħi ma ninseħ qatt. Jina li meta kien ministru u dejjem kilt magħhom fuq il-mejda f'26 sena. Dejjem sibtom warajja meta kelli bżonn. Barra r-residenza fiż-Żejtun inġabret ġema sabiħa li bċabċipa kbira taw merħba mill-isbaħ lill-President Vella malli ħareġ mill-bib ta' barra. Bonġu. Inaqdu tfal tal-iskola primarja taż-Żejtun li bil-bandiera bajda u ħamra f'idejhom simbolu tal-għaqda li tkellem dwaru fl-ewwel diskors tiegħu ta' President, bdew jgħidu George Vella, George Vella. George Vella! George Vella! George Vella! Grazie tal-li ġejtu. Morru komplu studjaw issa. Tfal li ferħana li rnexxielhom jaraw lil Dr. Vella ftit ħin biss qabel ħal ġurament tal-President. Thank you ħafna li ent lill-familja tiegħi. Kien jof lill-mammi tiegħi. U ma naqsux l-awguri miżwieten. Raġen sewwa ħafna, maħbub ma' kulħadd. Meta kont marida dejjem ufejjaqni. Dejjem ufejjaqni. Veru daqs professur. Qalbu tajba, ħanina. Nadem qiegħda dmiru, ħadd ma jista' jċejpuhu.
Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.